اسمي الشتوريستا. سهنا يهدرت المهجنين ما كل فين لاين تمور تمراه منتار اللي حد نار في الكبر تسوان والمسافي قلقل منير بيوم في الريحة بسويتشو الشين يزفنوا متلوفة في التليقة مش فين ينفردوا يولدوا وسات تجميل حدراني يمنقش بار تفوه فيولا كهلاني دين تبالحق ديرة للقلب تني وتعجب فصل اللات لاكتر ستاني. اك كيم بنجيه اللاودش الكبير اوميرو صحيح ها نفتيبو قط ماجيو عو دي بيرسونا و الفتي اللي الراكونتا جراو شي 400 سنة قبل ما تويلاتو ما زوما دانا كين في روس و ندم اللي تهدو بالسريتا نفتيبو جفيري و كيف نايدو اللوم كلو صورسي تامين يربط فوقهم تتقسو قول لي دين الفاموزة ستوريا اللي كين الراكونتا اللوم سردنا كل ما كانتش لجندا إما كينت الفيريتا أسولوتا بالصحة تشارتو ويها جرمانيس يسمو شليمان لكن سكوبرا اللي ترويا كينت بلت اللي يزستيت بالسريتا كل هات نحسب لزيما بيها لستوريا تهيلن وزيمال تترويا داك اللي كينت جيتو لديات الزيمال كين تشارتو أوديزيو ري تايتاكا gżira iżgħawn insomma. Wieħed ma kek mhux ta' min jafdaħ, tant li kienu jsebuh bħala is-serb. Mela wara li rebħu l-gwerra li kienet dametti xi għaxar snin, il-Griegi għellhom 700 sena sakemm jerġgħu imorru lura d-dar ferħana u rebbieħa. Imma kif jgħidu. Wara d-daħ jiġi l-biki u saħebna Odysseus. Ma jintilifx. Ma stenna u daqxiex, dak iż-żmien la kellhom boxla. U wisq anqas il-GPS sewwa u tajt miskin kemm inqalalu ħasil. Insomma, kien spiċċa għamel xi 10 snin oħra iterraq u jbaħħar sakemm reġa' marlura id-dar f'dirajn martu. Miskina sadattan baqa tistennie bil-paċenzja kollha u kemm alla ħalaq irġiel ħufu jduru magħha biex jippruvaw jiżru r-raġel tagħha huma biex jiżru huma r-re ta' Itaka. Sewwa? Issa jiena ma nafx jekk dan Odysseus kellux il-gazz jgħidilha lill-martu Penelope fejn kien għadda seba' minn dawk l-għaxar snin. Għax dan sadattan sħabu. Kienu ilhom żmien li waslu d-dar. Probabilment min jaf kemm eret u lava tal-vittma u kemm qalilha li jmissja u kemm kien jaħseb fiha kuljum u kemm l-issen Penelope kull darba nisab ruħu wiċċin b'wiċċ mal-mewt. Omeru jibqa' sieket fuq dan, anzi itina l-impressjoni li they lived happily ever after u jiena ngħid li baqa' ma qalilha xejn. Bil-fors. Isma'ni siħbi, laj biċċa ta' Omeru u isqan qas biċċa tijak xattila u xmattilix il-martijena orrajt Li jem tajjeb taf xinu li għal-menu da' ma' 400 sekem fetaħħal u ġandar dima kulħadd
Aċki kullum murara l-paparazzi u vill-għada nispiċa fuq il-front page tal-gazzetti bittri gbar skandlu x'kienet jagħmel Odisio Għawdex ma' tfajla li tista' tiġi t-tifla tiegħu fil-wisa. Għax dak iż-żmien jiena kont kif naqbad ngħid public figure fin bħal pereżempju l-politiganti jew il-familjarja l-Ingliża jew inkella ta' Monaco niftehmu. Mela nista' ngħidilhom il-dawux. U mela, issa ila 2000 sena ta' fid-dinja kollha li għamil seba' snin għawdex. Ma sbeħa kalipso. Ma kalipso, ma kalipso, ma kalipso, issa, issa. Allura, allura. Isma, dak il-kostum minn fejn ġibtu, jgħu tal-film. Mhux affarik. Isma, li jista' jkun ma tridx ngħidlek minn qatel il-Kennedy wkollu issa. Din kalipso kienet daqsxejn ta' ninfa. All right. Illum għadna nużawha din il-kelma nymphomaniac biex niftehmu x'tip ta' tfajla kienet. Insomma, issa jew għax kienet hekk, jew għax xebat waħedha. Qabdet qabda miegħu daqs qarnita u ma rridu jitlaq b'xejn. U bdiet tagħmilu wegħdi fantastiċi iktar minn dawk li jagħmlu l-partiti politiċi waqt xi elezzjoni ġenerali. U kiek ikunu jeżistu dak iż-żmien kienet kullesa tħallaslu anke t-taxxi bħal Abramovic. X'tagħmlu? Meta ħaġa tkun trida bil-fors. U sa frattant paroli. Xorta mort lura d-dar, għan Penelope. Wara se bas nit-pappija. Isma siħi, bida kizmin mux bħallum, ta' bil-gowz oferi, kull nofsija tista titlaq ta'. Ela xidu, da' kizmin jikellin għamil da' jisajin bideja, b'daw l-ideja rom kolla kallit, ha? Miskin, miskin! Xallini jara għan kompli. Mela, smawni, sinjuri. Da' kizmin għawdex, kien għadu jisima Oġiġa, li tfisser gżira verġni, u salvaġġa, stramba, għax erba passi l-bot minn hawn, kien għatem il-fdalijiet ta' ċiviltà li kienet ilha d-dejja l-uf ta' stin u kienet għadha tintuża jekk mhux minn kalipso stess. Qed ngħid għall-ġgantija li għajdu li bnew għall-ġganti. B'kombinazzjoni kbira, anzi ġganteska, Mister din kalipso tafu minn kien suppost Atlas. Ġgant, ups, li jżomm id-dinja fuq spaltu u li li fakkarna ħafna fil-politikanti meta nismagħhom jitkellmu għax qisu mingħajru bid-dinja maż-żomx. By the way, ġeneralba, dan Atlas ta' ismu lill-Oċeanu Atlantiku. U lill-Atlantis. Li ħafna jsostnu li kienet Malta, jew li Malta kienet biċċa minnha, jew inkella li dawk li bnew it-tempji kienu ġejjin propju minn hemm. Imma insomma dina mitoloġija, għax dak iż-żmien kienet diffiċli ħafna tagħżel bejn ir-realtà u l-fantażija, kollox kien jitħallat fil-imkien, mhux bħallum, kollox ċar kristall u trasparenti. U laqed insemmi ċar kristallu trasparenti, għarrawx daqsxejn ta' baħar għaw taħte, dak ċar, dak trasparenti, naħseb li għaraftu għar-ramla l-ħamra. Għadet tisimgħu il-kulur ħamrani tar-ramel li mżejna bih. Waħda mill-isbaħ bajjiet li hawn Malta, ċoj Għawdex. U fis-sajf tkun mimlija ħafna kalipsijiet u odiżijiet, jomu u jixxaħxu għax-xemx, bħallum insomma. Il-wiet li qed għalija huwa tassew xi ħaġa meraviljuża, bin-nadur u x-xara jittawlu għal fuqu minn fuq l-għoljiet. Ma kienx miċċwiex din kalipso, kienet taf tagħżilhom il-postijiet għarawx daqsxejn ta' veduta, mhux taf xejn baqgħu seba' snin sħaħ seħibna. Xi trid aktar? Baħaru veduti, kollox fil-bord u il-kumpanija ta' ninfa Alla Iberika. Ninfa mhux l-infa. Li diġa t-tina idea ta' x'tip ta' tifla kienet kalipso, kif għadna? Isma' sieħbi, ma' nerġax nibdew bil-istorja ta', għax ma' lajna millek xi libel ta' jekk ma ġibx il-provi ta', qed nabżak.
Kolla se, kolla se. Han kommer att tala för roman. Jag kan göra. Emme, kara, fem dik l-speċi ta' tumbata instammu l-fdalijiet ta' villa romana. Għaxan kadaw, eh? Dawn jek nix miċċwieċ ikunu jafu jazluħom il-postijiet. Jiena ma nafx kif qatħat ma reġa tħajja. Kif? Eh? Thank you. Ejan koplu nitkellmu fuq il-passat. Fi żmien il-kavallieri hawnhekk kien tabu tiġi toqgħod eh? Minħabba l-misħutin furbani li jgħidulhom ukoll sibbin sirt naf. Tantu hekk li jekk tħarsu sew taraw linja skura ftit il-barra mix-xatt. Din kienet trunċiera li tasal sa taħt wiċċ l-ilma li bnew apposta l-kavallieri biex min jiġibla mistieden jinkalja fuqha. L-oħrajn kienu jafżawhom meta jkun possibbli. L-istatwa li hemm f'nofs il-bajja u ta' tiegħi dejra tant romantika. Fil-fatt hija dak li baqa' minn ridott li tfisser li kien speċi ta' fortizza żgħira li anke xi kanun kien ikollha. Imbagħad bejn il-ħajt marra u l-plajja kien ikun hemm diviża oħra. Qatt kbir ta' pilastri ippuntati. Hekk sawiċ l-ilma. Biex jekk kienx ilek ta' sażem, id-dajsa jġibu ilek qarbien. Litteralment. Fittar fl-ieħor tal-bajja, imbagħad kien hemm dik li jgħidula fugassa. Kienet tkun ħofra kbira u fonda fil-blat li kienet isservi ta' kanun. Fil-qiegħ kienu jpoġġu l-porvli, imbagħad jimluha b'kemalla ħalaq ġebel. Jekk kifett li jersaq ladu jqabdu l-porvli u jtuħ xeba ġebel kif missil-liġi. Il-problema kienet li biex terġa' tikkarika kont trid mill-inqas siegħa. Naturalment ladu ma kien se joqgħod bidejh fuq u jistenna lilek, qed lesni. Kifet taraw din il-bajja kienet meqjusa strateġika u fortifikata sew. Fil-fatt Napoleon kien jaf dan u taħwa xixu li kien ma resaqx law u mar Irlandja mod ieħor. Mela. Inkomplu fuq Kalipso. Ma naġġorx nibdew, ta' tinsix xatlek, issa jekk tittarmin nofs ħajtek tilgħu niżel il-qorti, jien naf differimenti sa tutta ta' xar minuti u bomb skers, tibqa' sejrek, ta' sabiħ. Ħabbera se xej salf, mur biddel, ara, mur biddel. Ta' kif iddu ngħid li? B'serjetà qed tgħid. Mur biddel arma mura jibġek. Mela, dan l-ar li għajdulu ta' Kalipso, sfortunatament, sfronda. Mela l-ħat laqt. Mela inta tekaw. Mur biddel arma, mur biddel. Mela, ejwa sfronda, sfronda biżmien, ux, però smajt li qed jippruvaw jerġgħu jisewwuh. Ma jmux terġa' titfaċċa Kalipso. Għax, dik missiera ma jrid xejn biex jaqleb kull mawta. Dak atlas dak li ġorr id-dinja fuq daru isu politikant. Dak. Propjament bħalissa ma luqa n-nies, imma peress li hawn min jgħid li jiena m'iniex nies, allura ħan ittawwal daqsxejn. Le qed niċċajta. Għamlu li permess speċjali għax jien tat-television. Xejn xejn. Mija jġibt helmet minn dawk tal-plastik isfar biex jekk aċċidentalment iċċede xi waħda minn dawn il-blatiet ikolli x'ilqali. Naħseb. Bejnietna nsibu daqxej zaħir jien għal-tnejn min-nies. Tubaqa u rabba familja da. Somma niftu ma tantx kien dilettant ta' tfal tax. Uffiċjalment kellu tifel wieħed biss jiġifieri. Li hawn tajjeb li hawn veduta first class jiġifieri. U naqra air conditioning bomba għax fuq inqilejt. U hawnhekk qed inħossni isni papa. Bella, frisk nobi, s-sirbi. Sakke ma kienieċ sfrundaċi bieċora fil-qedem u kien wassal ħafna iktar il-ġewwa, kollox jista' jkun. Jew forsi jumeru, jew minqallu.
fix kien il-ġgantija ma dan l-ar. Meta kienet sħiħa, kont faċilment tfix kila mar, speċjalment walla kienet ila mibnija u resta xi 2000 sena, ngħidha. Ħeq min jaf, forsi Kalipso kienet toqgħod hemm mu, wara li missiera ħareġ rekwiżin il dawk li kienu bnewħu. Forsi jinna forsi għalhekk sparixxew fi xejn. U forsi ġgantija. Hemm semmi hekk. Għax kien il-laqam tal-familja peress li missiera u hu ta' kienu kollha ġganti hux. Ejju, nasuna xi niftehmu. Daħam hemm xejn xjentifiku tagħmel li qed ngħiddi kollha immaġinazzjoni frott tal-moħħ fertili li għandi jiena, ġibiri, għankunu ċerti, għankunu eżatti, Wara l-kantunira eżatt hawn għar ieħor li jafu bih l-awċin biss milli jider u qas kollha, mhux it-turisti żgur għax kollha ġirja waħda lejn il-promenadi morru bħal nhaċċ ta' bendu. Anzi, ma jaqbżux ukoll. Għarawx daqxej ta' prasebja ta'? Fil-fat għaluli li għawnek anka jisir xuq uddis, fil-fat għet narħafna xematek l-emmola. Niftemu peru mandux il-veduta tal-iħor, emma ħafna iktar spazju se. Sakem, fizmin Kalipso, ma kienux jivdu maġurġin. Għax dejjem skont Omeru, dan l-ar suppost kien palazzjali, ngħidwa. Dinha ma kienx bidwija li tikkuntenta b'kollox, ta' din kienet it-tifla ta' wieħed li fuq spaltu kien iġor mhux lil Malta u l-Għawdex, imma lid-dinja qisu biex ngħidu hekk il-President tal-Amerika. U dak iż-żmien il-kbarat diġà kien jgħixu fil-palazzi bħal Trojja u Miċene. Tanta wkwiet u paċi. Li kważi, għazi kollha ħabtit titlaq minnhom, vera? Qed tara kif kelli raġun? Kollha sew kellek raġun, samura ħallina ħan nitkellem, mu. Wurżommok lilek. Kollha sew paroli. Qed jitkellem. Ajba! Naħseb li kulħadd jaf li Għawdex huwa mifquħ bil-ġmiel naturali. U parti minn dal-ġmiel issibu taħt l-art. Ferin hekk, bħal dawk. Li uħud minnhom kienu għadhom jgħixu fihom in-nies sa ftit żmien ilu, u ilhom jintużaw minn mindu għar dalam laqa l-ewwel inkulini tiegħu minn sqallija. 7,000 sena ilu. Mhux ċajta. Biss qabel ma mmur nara dawn l-erien qalu li fl-akwati taw għawar li mhux ta' min jitilfu. U jiena hekk se nagħmelux, ma nidilfux. Ejja ġejjin, tlaqna. Imma qabel laqjar f'dawn l-akwati, irrid immur nittawwal wieħed minn dawn l-ġubijiet ta' taħt l-art li qaluli li fih tassew xtara. Għax jiena qatt ma ġejt qabel u ma nafx eżattament sensib. Għaw, naħna, iċċempel u xħat minn tal-familja ġerri jieġi jiftaħlek. Għax għawn edin flar ta' ġerri. Appuntu, jew Sherry's Grotto. Għat-turisti ġiviri. Li lu popolari għat-turisti, appuntu. Minn mindu nstab kombinazzjoni kbira fl-1923. Ximkien għawek biċina għar iħor l-artanino li huwa nitfa iżar, però kien instab qabel. Tinżel għalih minn dan id-daqxejn ta' Gary Gordeja li
skont kif smajt, tant kien impressjonaħla li qabatu ħalla salih Lord Gerald Strickland li kien għamel żmien Prim Ministru ta' Malta. Għax għamel kienu jinżlu wieħed wieħed bi speċi ta' lift manwali jgħidulu Butzel. Għana jidilkom, guys, imma l-aħħar darba li rajt xi ħaġa issaħħar bħal di. Konti Euro Disney. Imma dik kienet magħmula min-nies apposta biex taġġeb. Mentri qaw ukollu esklużivament kapriċċ mill-isbaħ tan-natura. Isek tħalt fid-dinja tal-fairy tales. U jolqotni li kollox fiċ-ċokon, jinnaf isa xi wirja tal-vari tal-ġimgħal kbira, jew xi preżempju. Imma l-karattri hawn trid tfittixhom u tħalli l-immaġinazzjoni tissuġġerilek hi. Kif tinżel, pereżempju, hawn dak li jgħidulu l-iljun u oħrajn in-naġa. Dawk oppostie. Imma li nifakkarni fil-lupa romana li kienet iżżoq lir-Romulu u Remu. Għax dak is-sabiħ tiegħu li tista' timmaġina dak li trid. Kien sabu ċertu Giuseppe Cerri waqt li kien qiegħed iħaffer għal spiera. Għax dak iż-żmien l-ilma ma kienx jiġi waħdu mill-vita, mela imma rid tfittxu int bil-baqqud, bil-bżulija u bl-araq ta' ġbinek. Spettaklu eċċezzjonali, in-natura ħadet eluf u eluf ta' żmien biex ħolqitu. Atra. U bil-mod il-mod inħolqu l-istalakliti u l-istalakmiti. Minnu nieżel u minnu tiela. Li wara kollox dawn huma ġeħlif depożiti tal-kalċium li tant jagħmel ħsara lill-washing machine. Imma hawnhekk inħolqu forom. Kolla ġuġija fuq ġurġin. Kolħad bl-imħatra, min jider l-iktar, u min jider l-izbaħ.